kif jidra dak il-vapur. Bit-tama l-ġejni aħjar, l-aħwa Peter, Manny u Rayfel infirdu minn mal-ġenituri tagħhom u ntaqgħu l-Awstralja bħala immigranti permezz ta' skema ta' migrazzjoni fis-snin 60. Din l-iskema, it-tfal kienu jintbagħtu f'istituzzjonijiet kattoliċi bit-tama ta' ħajja aħjar, iżda li għal xi wħud minnhom inbidlet fi ħmar il-lejl. Id-direttur tal-films Derry Sultana qal l-TRM News li din l-istorja spiratu biex jirrakkonta permezz ta' dokumentarju li ħadu sehem fih bosta vittmi li ta' xhieda ħajja ta' abbuż sesswali, swat u skjavitu li għaddew minnu. Sibt wieħed li kienet ifittex xi ħadd biex jisma' l-istorja tiegħu għax ħafna minnhom dawn it-tfal jew ma jitkellmux, jew minkella meta jitkellmu ma jiġux emnuti u irnexxi li nintervista tlieta minnhom u ħriġ l-istorja mill-perspettiva tagħhom. The Maltese kids, in Tardin especially, we lived in fear, you know. After 12, that's when things started to change. And that's where the problem started. That's when he started bloody molesting me. Sultana stqar li l-esperjenzi li semma anqlu fih memorji xejn sbieħ għax bħalhom fit-tfulitu ġie abbużat minn membri tal-kleru. Jgħid li kellu ħafna rabja u li bħat tfal fid-dokumentarju ma kienx jitwemmen. Flok żammejta ġewwa u ħaddejna f'kontra l-Knisja u ħatta kontra l-qassis li abbużani. Jiena qatt ħanagħmel xi ħaġa ta' ġiet minnha u dawwarta f'enerġija biex wassalt dal-film. Permezz ta' intervisti u materjal mill-arkivi, Sultana jirnexxielu jieħu lit-telespettaturi fis-snin meta fit-tieni gwerra dinjija Malta ġarbet ħerba sħiħa, ibbombardjata b'xita ta' bombi u li ġabet magħha faqar kbir. Faqar tant li bosta familji ma kienx jirnexxielhom irabbu lil uliedhom kif jixraq. Kemm kien hawn faqar, kemm kien hawn dbatija u rajt ukoll il-poter li kellha l-Knisja li tikkontrolla n-nies u l-oppressjoni, speċjalment kontra n-nisa minn dawn in-nisa kienu l-qassis dejjem jimbuttawhom biex ikollhom iktar tfal. Imma mbagħad ikollok familja kollha 13 l-ulied u da m'għandhomx biex mew xogħol biex jitmawhom. Bil-fors ħajbatu l-faqar u ħajkollhom jirrikorru għal affarijiet li jista' narawhom antinkibilu. Wara rebħa riċenti fil-Films Internazzjonali tal-Films fil-Ġermanja 2024, Who'd You Tell se jintweraq għat-tieni darba fil-Gżejjer Maltin. Din id-darba għawdex nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġej.